Id-direttur ta' The Malta Independent Pier Portelli rreżenja mill-kariga li kellu fil-Gazzetta Indipendenti u l-midja tal-kumpanija Standard Publications. Dan fl-isfond li l-kap nazzjonalista Adrian Delija wedu kariga għolja fih dan il-Partit Nazzjonalista. Portelli li għamel sajf jaħdem minn wara l-kwinti biex Adrian Delija jsir kap tal-Partit Nazzjonalista ikkonferma li jaħsibha biex jassumi kariga importanti fil-partit li hu dejjem appoġġja. L-eks President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista qed jissemma li jista' jokkupa l-kariga ta' Chief of Staff jew Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. B'hekk Portelli jkun viċin ta' Delija fi żmien meta l-Kap Nazzjonalista lanqas jista' jafda lil ta' madwaru wara elezzjoni qalila li fiha l-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista komplew jikbru. Pier Portelli li jafsow il-kurituri tal-istamperija kien jokkupa karigi importanti fil-Partit Nazzjonalista fosthom anki ta' kap tat-taqsima tal-aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonalista. Minn hemm fl-2011 Portelli mexa lejn l-Istazzjon Nazzjonali biex iwassal il-messaġġ tal-partit ta' Gonzi PN li minn dak iż-żmien diġà beda jiffaċċja l-inkwiet intern. Wara li fl-2013 il-Partit Nazzjonalista tilef bil-kbir l-elezzjoni ġenerali, Portelli mexa fl-uffiċini tal-Independent biex suppost imexxi din il-kumpanija indipendenti li kienet timbotta l-qudiem l-aġenda ta' Simon Busuttil.